14 f'April ser jiċċelebraw waħda mill-aktar tradizzjonijiet kulturali popolari u sena artiġjanali li speċjalment fix-xhur tas-sajf tattira l-attenzjoni ta' eluf ta' Maltin u turisti. Il-25 edizzjoni tal-Festival Internazzjonali tal-Logħob tan-Nar se jiftaħ fit-18 ta' April fin-Nadur b'wirjiet piromużikali mhux kompetittivi, logħob tan-nar tradizzjonali u l-lejla tintemm bi spettaklu mir-rebbieħa tal-kompetizzjoni tas-sena l-oħra l-għaqda piroteknika 10 ta' Awwissu tal-Birgu. L-avvenimenti piromużikali kompetittivi ser jittelgħu fil-Port il-Kbir fl-20 u fil-25 ta' April. Din is-sena ser ikun hemm 8 għaqdiet u kumpaniji pirotekniċi li ser jikkompetu, 4 Maltin u 4 oħra li ġejjin minn barra, fosthom għall-ewwel darba kumpanija mill-Kanada. Il-festival ser jiġi fit-tmiemu fl-aħħar jum ta' April bil-gran final fil-Port il-Kbir. Apparti l-kompetizzjoni, f'dawn il-jiem il-pubbliku se jkun jista' jitpaxxa b'logħob tan-nar tradizzjonali Malti, fosthom beraq pront, beraq tal-kulur, beraq bil-logħob kif ukoll murtani tal-kulur, sfejjer u blalen. B'kollox mal-40 għaqda jew kamra tan-nar ser jieħdu sehem fil-festival. Fit-tnedija tal-festival il-kap eżekuttiv tal-Awtorità Turiżmu Karlo Mikallef qal li diversi turisti qed jippjanaw il-btajjel tagħhom f'Malta biex jaħbtu mal-ġranet tal-festival li qal qed jagħti riklam kbir lil Malta madwar id-dinja. Kemm fuq il-medja soċjali peress li dawk li jżuruna itellaw ritratti u videos tal-Logħob tan-Nar li jiġi espost, kif ukoll irnexxielna li nxandru dan il-Festival tal-Logħob tan-Nar serata minnhom fuq stazzjonijiet Amerikani li tagħna exposure kbir. Stanley Azzopardi mill-laqda piroteknika Maltija stqal li l-festival għandu status ta' livell mondjali. Sar parti mill-djarju mix-xedjul ta' pirotekniċi barranin illi saru jiltaqgħu propju f'pajjiżna sabiex ikunu jistgħu jgawdu il-prodott Malti f'xenarju mill-isbaħ bħalma huwa l-Port il-Kbir u n-Nadur Għawdex. Id-Deputat Prim Ministru Ministru għat-Turiżmu Jien Borġ qal li dan l-avveniment huwa ċelebrazzjoni tal-ħila, dedikazzjoni u l-wirt tal-piroteknika Maltija u waqt li joffri pjattaforma eċċezzjonali biex juri dan it-talent lill-esperti u lid-dilettanti tal-logħob tan-nar u magħhom lill-pubbliku u lit-turisti.